Il-wirja bl-isem ta' A Tribute to Aldo Micallef Grimaud kienet inawgurata mill-President ta' Malta Giorgia Bela ġimgħa ilu. Wirja li tikkonsisti f'pitturi varji fosthom pitturi biż-żejt fuq it-tila kif ukoll bil-lapes. Il-ħamis filgħodu żar din il-wirja l-mexxej Laburista Joseph Muscat. Huwa kien milquh minn bint l-artist Gloriane Micallef Grimaud u mill-kuratur Lino Borch. Flimkien raw il-pitturi esebiti, bint l-artist tagħti deskrizzjoni dettaljata ta' kull pittura. Fit-tmiem iż-żjara tiegħu il-mexxej Laburista ġie ppreżentat bi ktieb ta' Aldo Micallef Grimaud li jikkonsisti f'aktar xogħlijiet li jagħmel matul ħajtu. Micallef Grimaud mitfleta ta' 85 sena. Huwa kien pittur rinomat tant li x-xogħlijiet tiegħu jinkludu pitturi fi knejjes, pajsaġġ Malti u portraits. Il-wirja ser tibqa' miftuħa sa nhar is-Sibt li ġej.